Fi pjazzetta żgħira għal pleli fis-Siġġiewi grupp ta' ħbieb jiltaqgħu biż-żwiemel tagħhom kull 15 biex jgħidu kelma u jduru dawra fil-kampanja. Il-moħ wara dan kollu David De Bono jitkellem dwar l-imħabba tiegħu lejn iż-żwiemel u kif trawwem f'dan l-ambjent minn xkunitu man nannu. Jispjega lil TVM News li bejn il-grupp ta' ħbieb m'hemmx kompetizzjoni, anzi l-koll jaqblu u japprezzaw il-ħidma ta' xulxin. Apparti minn hekk jgħid li żwiemel huma annimali ta' benefiċċju għall-bniedem. Xi ħaġa naturali li ż-żiemel huwa tip ta' rilassament għal bniedem, għalkemm fi ħafna xogħol imma relaxing, fl-istess ħin rilassament. Jgħinek ħafna terapija, infatti ħafna nies li jkollhom bżonn ċertu terapija jużaw ħafna żwiemel terapija. Fil-waqt li kull annimal għandu bżonn ħafna attenzjoni, iż-żwiemel jirrikjedu aktar minn kmieni filgħodu sa tard bil-lejl. David jgħid li ż-żwiemel għandhom bżonn jieklu minn tal-inqas 3 darbit kuljum. Fil-każ tiegħu imur qabel u wara x-xogħol. Apparti ħin ieħor li qatta magħhom biex iżomm l-ambjent nadif u jiżgura li qed jagħmlu l-eżerċizzju. Dan l-isforz ikompli jiżdied fix-xhur sħan tas-sajf. Fis-sajf nippruvaw jekk noħorġuhom l-ewwel xogħol filgħodu kemm jista' jkun sakemm ma tkunx ikkargat ix-xemx qawwija jew inkella kif tkun nieżla x-xemx biex is-sħana ma tkunx qawwija fuqhom. Tipprova tgħinhom hekk. Sadattant normalment fis-sajf matul il-lejl ikunu barra żwiemel u matul il-ġurnata ġol istalel tagħhom għad-dell u għall-frisk. Spjega li mhux kull karru li jintuża mis-sidin huwa l-istess, għalli bħal karozzi hemm karrijiet li jkunu aktar armati u vibranti għal ħruġ tal-ħadd. Bħal vetturi wkoll jgħid li kull żiemel li jkun fi triq ikollu n-number plates, il-liċenzji u l-polza tal-assigurazzjoni. Postijiet ta' kampanja qed jinqataw ħafna u nippruvaw insibu daw l-inħaw in-naħa ta' Siġġiewi, ta' Kandja, Imqabba, nippruvaw insibu daw il-postijiet, naqra tar-Rabat ukoll. Biex kemm jista' jkun aħna ma nkunux fit-traffic, ma ndejqux u ma jdejqunix. Tem li minkejja d-dedikazzjoni li jirrikjedu żwiemel huma annimali ġentili ħafna li wkoll jafu jħobbu.